Terz tal-ispiża tal-budget qed tgħaddem il-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali. Spiża li mhux se tieqaf hawn, hekk kif il-budget għas-sena 2020 se jerġa' jkollu aktar miżuri favur il-familji Maltin u Awċin. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-dar tal-anzjani tal-Imsida bit-tema Malta ngħixu is-suċċess, il-Ministru Michael Falzon qal li fl-aħħar erba' snin 93,000 pensjonant ħadu żieda wara oħra fil-pensjoni tagħhom tant li ħadu medja ta' kważi 19 euro fil-ġimgħa. Għamilna pledge elettorali li tagħna il-pensjonijiet jolew 8 euro fil-ġimgħa. Fil-budget li għadda ta' qablu diġà biżna nofs dik il-mira u li nista' ngħid u nista' nassigura li ħajkun hemm żieda oħra fil-pensjonijiet ovvjament fit tliet każi dik tkun bżieda mal żieda tal-għoli tal-ħajja, ċo qed nollu l-pensjoni netta. Il-pensjoni kienet ilha 25 sena sħaħ ifriżata, bl-unika ċaqli jkun l-għoli tal-ħajja. Iż-żieda ma natax biss lill-anzjani, iżda anke lit-tfal. Fil-fatt, iċ-Children's Allowance kienu ilhom ma jolew bosta snin biex kellu jkun gvern laburista li jġib ċaqliqal fuq f'dan il-benefiċċju, bl-ogħla rata żdiedet b'96 euro għal kull wilt. Dan il-gvern kien ogħla iċ-Children's Allowance għal ewwel darba żgur fl-aħħar 11-il sena għal kulħadd u kien hemm ċertu sezzjoni ta' ġenituri li kienu ilhom ma jaraw żieda fiċ-Children's Allowance għal 23 sena sħaħ. Taħt l-istess ministeru jaqgħu l-persuni b'diżabilità, bil-gvern investa iktar minn miljun euro f'familji li għandhom fihom persuni b'diżabilità. Is-segretarju parlamentari Anthony Aġuzdeċel issemma li fil-budget għal din is-sena, il-benefiċċju għat-tfal b'diżabilità żdied għal 25 euro fil-ġimgħa, wara li l-benefiċċju għal persuni b'diżabilità severa li ma jistgħux jidħlu fid-dinja tax-xogħol żdied minn 140 euro għal 150 euro fil-ġimgħa. Nafu li dawn il-familji illi kollhom persuni b'diżabilità għandhom bżonn ħafna spejjeż u rridu nkunu magħhom biex nerfgħu ftit minn dan it-toqgħ li qed iġorru. Żidna wkoll il-pensjoni ta' diżabilità sivira. Żidniha minn 140 euro għal 150 euro fil-ġimgħa biex ukoll inkunu nistgħu dawk il-persuni li ma jistgħux jidħlu fid-dinja tax-xogħol intuhom l-ispazju li jgħixu b'dinjetà bħal kumplement tas-soċjetà Maltija. Ma rridu li l-ebda individwu ikun qiegħed jiġi emarġinat u jbati minħabba nuqqas tal-finanzi li jkollu. B'din il-miżura qed titgawda minn 1200 persuna li ma jistgħux joħorġu jaħdmu. Apparti l-aspett finanzjarju, il-gvern qed joffri wkoll appoġġ ħolistiku permezz tas-servizzi disponibbli għal persuni b'diżabilità. Il-gvern qiegħed jagħti iktar servizzi ta' respite u 125 familja sa' Ġunju li għadda gawdew minn dan is-servizz. Aħna rridu illi l-frott tal-ekonomija tagħna jitgawda minn kulħadd u l-budget li ġej il-proposti li sa' nagħmlu ħajkunu fuq din il-linja. Aġuzdeċelis ir-remarka li dawn is-servizzi se jkomplu jissaħħew permezz tal-budget għas-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.